L-attenzjoni ta' dawk li jħobbu l-isport kienet tinsab fuq l-Olimpjadi ta' Pariġi. Iżda fil-kapitali Brażiljana saru Olimpjadi mod ieħor, dawk ta' lingwistika li jattiraw madwar 200 żagħżugħ minn madwar 40 pajjiż li tqasmu f'50 tim, inkluż f'tim Malti biex jikkompetu individwalment u fuq livell ta' timijiet. F'dawn l-Olimpjadi li ilhom isiru għal iżjed minn 20 sena, żgħażagħ li ma jkunux neċessarjament qed jistudjaw il-lingwi biss, iħabtu l-idea tagħhom biex jippruvaw isolvu problemi komplessi li ma jirrikjedux biss abilità lingwistika, iżda l-kapaċità li jirraġunaw, l-intuizzjoni lingwistika u l-erf biex jifhmu jutilizzaw fenomena lingwistiċi. Il-Maltin kontingent ta' 4 studenti inażlu minn kompetizzjoni lokali u kompetew għall-ewwel darba bħala tim nazzjonali barra minn Malta. L-istudent Carlo Rossi li jattendi s-sixth form u qed jistudja lingwi kiseb preferenza onorabbli fost l-studenti kollha li ħadu sem, rikonoxximent li jikkostitwixxi wieħed mill-ogħla onuri tal-Olimpjadi. Tajt dak kollu l-istajt u użajt is-sens komunu l-loġika tiegħi biex nipprova nifhem ftit il-puzzles kollha fil-lingwi kollha tagħhom. Il-lingwista Michela Vella li mal-professur Alexandra Vella u Artin Didier Brincat kienu strumentali biex organizzaw il-kompetizzjonijiet fost is-sixth forms lokali u segwew il-progress tal-istudenti, qalet li l-Olimpjadi Internazzjonali jinkoraġġixxu il-kultivazzjoni tal-loġika u l-ħsieb kritiku, isaħħu l-kollaborazzjoni bejn l-istudenti u jkattru l-abilità li jintużaw diversi perspettivi minn xjenza għall-arti u lingwi biex tinstab soluzzjoni. L-għan huwa li huma jridu jsolvu problemi lingwistiċi fuq xi lingwa li żgur qatt ma jkunu semaw biha. Imma aktar minn għarfien lingwistiku li għandhom bżonn huwa ħiliet tal-loġika, moħħ kritiku, dawn it-tip ta' affarijiet fost l-oħrajn. Il-kumplament tat-tim kien kompost minn Jade Schwirab, Ariana McCarthy u Chanel Kassar. Il-kull studenti li jaspiraw għal professjonijiet varji, minn karriri fl-intelligenza artifiċjali għall-arkeoloġija u l-kirurġija, li qalu li l-esperjenza saħħitilhom il-kapaċitajiet analitiċi, komunikattivi u kulturali. Qalu li l-Olimpjadi promovu wkoll sensittività u għarfien dwar id-diversità permezz ta' programmi ta' skambji kulturali.